Ekk kif is-sajonqos biss 5 ijiem għall-jum tal-votazzjoni, sal-ħadd kien fadal madwar 21,500 dokument tal-vot li għadhom mhux miġbura. Dawn id-dokumenti jistgħu jinġabru mill-uffiċċju elettorali fin-naxxar jew għall-votanti reġistrati f'Għawdex mill-uffiċċju tal-karta tal-identità fi Pjazza San Franġisk ir-Rabat Għawdex. Il-ħinet tal-ġbir huma bejn 8 ta' filgħodu u s-sija ta' wara nofsinhar u bejn 3 ta' wara nofsinhar u 9 ta' filgħaxija. L-aħħar jum tal-ġbir huwa l-ħamis 24 ta' Marzu bejn 8 ta' filgħodu u s-sija ta' wara nofsinhar u bejn 3 ta' wara nofsinhar u nofs il-lejl. Id-dokument irid jinġabar personalment permezz tal-karta tal-identità. Il-Kummissjoni tafza lill-votanti li huma reġistrati fuq Għawdex u jixtiequ li jiġbru dokument tal-votazzjoni tagħhom minn Malta jew votanti li huma reġistrati Malta u jixtiequ jiġbru dokument tal-votazzjoni tagħhom minn Għawdex għandhom jagħmlu t-talba tagħhom bil-miktub malajr kemm jista' jkun. Il-Kummissjoni qed ħeġġeġ lil min se juża dan is-servizz biex ma jħallihx tal-aħħar ħin, jiġifieri sal-ħamis fis-sitta ta' filgħaxija, minħabba li jekk ikun hemm ċirkostanzi li m'għandhomx kontroll fuqhom bħal pereżempju f'każ ta' maltemp ma jkunx possibbli li d-dokument jinġib fil-ħin stabbilit. Importanti ħafna li t-talba ssir fuq bażi personali jew permezz ta' email fuq malta.gozo.electoral@gov.mt jew permezz ta' formula li ma' formula tista' tintbagħat b'mod personali jew permezz ta' email. Anke f'dan il-każ id-dokumenti f'Malta jinġabru mill-kumpless tal-att tal-voti fin-naxxar u dawk f'Għawdex mill-uffiċċju tal-karta tal-identità fir-Rabat Għawdex permezz tal-karta tal-identità. Intant il-Kummissjoni Elettorali għamlet arranġamenti speċjali għal min hu pożittiv għall-COVID jew fi kwarantina. Il-Kummissjoni qed tikkuntattja lil dawn il-persuni u tinformhom dwar fejn iridu jmorru jvutaw e kif ġew imwaqfa ċentri apposta f'Malta Għawdex għal dan l-iskop biex ikun evitat aktar tixrid tal-virus. Dawk li huma infettati jew fi kwarantina u li m'għandhomx id-dokument tal-vot f'idejhom għandhom ikellmu lill-Kummissjoni sabiex id-dokument jitwassallhom id-dar.